Il-Ministru Clint Camilleri u d-Deputat Clayton Bartolo irċivew ċanfira mill-Kumitat Parlamentari għall-Istandards fil-ħajja pubblika wara li f'seduta tal-erba' filgħodu resqu s-sottomissjonijiet tagħhom abbażi tal-adozzjoni tar-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards dwar l-ingaġġ ta' Amanda Muscat 3 snin ilu. Fil-Kumitat il-membri tal-Gvern u l-Oppożizzjoni qabru l-eks Ministru Bartolo għandu jiġi imċanfar waqt li jrid jagħmel apoloġija f'dikjerazzjoni fil-Parlament bil-Ministru Clint Camilleri wkoll jiġi imċanfar. Fl-istess ħin Amanda Muscat illum Mart id-Deputat Bartolo rifondiet id-differenza tal-flus kif ġie kkalkulat mis-Segretarju Permanenti ewlieni Tony Sultana. Matul is-seduta tal-Kumitat Parlamentari, il-membri tal-Oppożizzjoni ippreżentaw mozzjoni li twaqqet mill-Speaker Anġlu Farrugia għax ma mxewx mal-proċedura. Bil-membri tal-Gvern jinnutaw li kemm Ryan Kallus kif ukoll Mark Anthony Sammut kienu qed jagħmlu aġir partiġjan biex jippruvaw jiskurjaw punti politiċi bi premessi żbaljati. Il-membri tal-Gvern raw siltiet mid-dikjerazzjoni tal-Ministru Camilleri fejn juri rispett lejn ir-rapport tal-Kummissarju għall-Istandards f'ħajja pubblika. Il-Prim Ħallef Emeritu Joseph Azzopardi waqt li sostna li se jaħdem biex ikun hemm tibdil fil-manwal preżenti għall-ingaġġ ta' persuni fil-Ministeri.